Kurrenti ixtieq jirringrazzja lil Jana's Jewelry, Fjorita, Krizem Hair Salon, Dorothy Buttigieg għall-irtok, Aċaq Carpets, Orienta. Kurrenti wasluna għall-aħħar programm tas-sensiela. U għalhekk llum qiegħed bil-qiegħda mal-udjenza jien mhux qed nippreżenta. Għaliex ħadd ippreżenta Bernice. Fil-fatt illum kif taraw għandna programm differenti f'għal Father Charles huwa l-aħħar programm. U soltu taraw Lili u l-Father Charles u n-nies il-mistiedna sewwa. Imma llum għandna wkoll it-tim ta' professjonisti illi huma voluti u mal-moħħ wara il-programm Kurrenti. Father Charles, xorta ħanibda minnek imma. Inti ovvjament Kurrenti ilu mhux l-ewwel darba ġi preżentat u inti mhux l-ewwel darba li preżentajt programm. Soċċa reliġjuż sewwa, inti bħala qassis anke tiltaqa' ma' ħafna nies. Issibu xi ntoppi meta tiġu biex tippreżentaw programm bħal dan? Imma ntoppi f'liema sens, jiġifieri ntoppi tekniċi jew Mhux tekniċi, jiġifieri anke minn nies jgħidu lek għax programm soċċa reliġjuż għaliex għandi narah pereżempju. Ħa ngħidlek le ma naħsibx ta' kemm biex ittellaw il-programm. Naħseb insibu ħafna kooperazzjoni. Jiġifieri meta lin-nies tgħidilhom aħna nixtiequ nwasslu messaġġ illi ħajamel lil-ġid lil ħafna nies, nies jikkoperaw ta'. Il-Maltin jikkoperaw ifimni. Jiġifieri ikonna diffikultajiet, Marki sta jitkellem u mbagħad għaliex
Se u bazizat nsaqsu hu kol. Marku għar producer tal-program u jirrit jisipinnis. Pero jiena għamilt ix-xogħol li kien jagħmel Mark meta kont nagħmel kurrenti l-ewwel darba. Naf xi ġifieri. Imma ssib nies, issib nies illi lesti kiek huma ma se nisa l-aħħar programm Mark jiġifieri għax sibna n-nies. U l-interess fi programm hekk huwa tajjeb ħanajtek. Ifimni, programm hekk mhux bil-forsi kun daqshekk popolari. Jiġifieri biex taraħ dan il-programm tittagħmel għażla. Pereżempju tajt jiena nixtieq nitgħallem xi ħaġa, jien nixtieq nisma' kelma ta' ġej. U anke s-suġġett li kien hemm kienu anke lajna l-drama, kienu kontroversjali, ġifieri ddiskutejna suġġetti bħall-okkult pereżempju, ġifieri huma affarijiet illi affarijiet li nismawhom fi ta' kuljum mhux xi ħaġa stramba jew ma jridux nisimgħu dwarha. Kontroversjali għaliex kultant m'għandekx risposta. Eżatt. ċara u tonda għal ċertu problemi, anka fej jidħol it-tanim tal-Knisja, per eżempju, niftakar meta minna il-programm fuq il-IVF, il-programm fuq nies b'orjentament sesswali differenti. Eżatt. Il-programm fuq dawk li għaddew minn separazzjoni u li qegħdin f'relazzjoni oħra x'sa jagħmlu viżavi l-prattika tar-reliġjon u lejxin tal-fidi tagħhom. Ġifieri għal dawna il-problemi soċjali jew is-sitwazzjoni soċjali m'għandniex risposta xi kultant. Ċara u tonda. Eżatt. Però risposta hemm u għalhekk għamilniehom il-programmi biex anke inserħu il-ħsieb u l-qalb ta' ħafna nies. Eżatt. Mark, inti tgħid naf ftit x'inhu xogħolok hawnhekk fil-programm kurrenti? Ftit jew wis għandi ħafna affarijiet. Ħafna affarijiet. Eżatt. Għalhekk ħalejt f'idejk kien ħadd jgħidilna inti. Ma naħseb l-ikbar l-rol li kelli huwa l-kidba pjan nifissa. Ġifieri sew l-kidba tad-drama. U ovvjament allura jekk inti tikna fuq il-kidba tad-drama, trid titkellem ukoll fuq suġġett ħadd iddiskuti. Għax inutli tikteb drama mira ma taf is-suġġett eżattament kif se jiżviluppa jew kif tixtieq jiżviluppa. Ovvjament ukoll hemm drama jkun hemm suġġetti li huma ħfief, fis-sens li forsi jew tkun missejt magħhom inti personalment, jew sħabi jkunu missew magħhom allura xi mod jieħu l-esperjenza tgħin, jkun hemm topics oħra inti tagħmel riċerka inti dwarhom sewhom ma' nis-professjonisti oħra. Tiltaqa' magħhom l-immaġina. Eżatt, tiltaqa' magħhom, tittagħmel riċerka inti tistudja ftit l-affarijiet u mbagħad niddiskutuhom bil-mod. Kien hemm xi drama ġajna ħafna drama, kien hemm xi waħda ma' partikolari li laqtitek li qed din hija xi ħaġa li ħadd gosna milha kif ħarġet drama. Kien hemm ħafna, ma naħseb l-iktar tnejn li kienu għoġbuni kienu fuq il-vjolenza domestika u fuq l-addictions. Però ta' min jgħid li l-flowel waħda fuq il-vjolenza domestika minnha tnejn. L-ewwel waħda kienet qisha b'mod ġenerali, tieni waħda kienet qisha mill-għajnejn ta' tfal, ġifieri kif tolqot it-tfal. Però din niftakar kważi kważi iktar kien hemm ħidma fuq l-ewwel wieħed minn fuq it-tieni wieħed, teknikament. Minn wara, u niskultant daw ma jindunawx bihom. Pereżempju l-ewwel wieħed niftakar li t-tfajla kien jisema Rose. Fl-istess ħin il-flat fejn ħadimna fih kien kollu mżejjem bil-wart u bil-wallpaper b'kollox, da kollox kombinazzjonijiet u lejhom. U barra minn hekk l-istess raġel li kien jabbuża minnha kien qed jagħti għall-wart. Ġifieri jkun hemm dawn l-affarijiet żgħar. Li forsi nies ma jindunawx. Forsi nies ma jindunawx ma wara hemm ukoll ħafna ħidma. Ħafna ħsieb eżatt. Sajmi, ħandur ftit fuqek. Intom ovvjament kollha flimkien ma' ukejt ukoll, kollha taħdmu flimkien. Sewwa, ġifieri tiltaqgħu kuljum fuq il-posta xogħol. X'inhu xogħolok inti hawnhekk? Jien kamera person u editor fuq kurrenti. Posta għaw ma' xogħol ieħor li nagħmlu. Li tagħmel eżatt. Aħle. U fil-drama kellek x'taqsam ukoll. Fil-drama aħna bdejna l-programm l-iktar jienu Mark u mbagħad id-drama jisa' ntefas kważi kollha fuq kit. Inti ma tħadx mal-ewwel kit u x'qed ngħid sew. Eżatt, eżatt. U aħna l-programm dejni qabel u x'hekk minn Ottubru. Bħala editing. U iktar bħala filming u anki niddiskuti mat-tim tal-produzzjoni li ma suġġetti nagħżlu. Eżatt. U xi suġġett li tiftakar għax? Tnejla tuni, waħda li semma Mark tal-vjolenza domestika. Hemm punt partikolari ma' waqt id-drama anke waqt li konna nifilmjaw. Meta jabbuża mbagħad dritt wara jannaqa jgħidilha nħobbok u dak ix-shift ta' emozzjoni vera laqtitni tipu ara l-mara x'konfużjoni tinħoloġ fiha.
Tittallim fihom, min bil-esperienza tijaj, ukoll tallim. Tallim tħafna nifilmja drama, għax Mark ovvjament ikun għamil l-istudju tijaw dwar il-sujġett u joħroġ messaġġ. Eżatt. U jien waqt li nkun qed nifilmja speċja u iktar meta nkun qed nedit jew meta nara drama finali, noħod nieħu l-messaġġ. U programm ieħor li laqatni kien tal-porn. Għax qatt ma ħsib li hu daqshekk problema li jista' jaffettwa bniedem kemm fiżikament kif ukoll emozzjonalment. Kit, miha kien tkellmu fit iktar tard, x'issa ħa nifqu fi tal-feature għax għalkemm semmejtu xogħolkom x'inhu. Imma dal-feature ħa naraw li kellkom ukoll partijiet oħra. Imma ovvjament naraw flimkien issa. L-aħħar fitur tokki fadda. Fuq il-programm u nkomplu b'diskussjoni u ħanibda minn Kit għax ovvjament l-ewwel ma tkellimx. X'inhu xogħolek ovvjament fuq il-programm hawnhekk? Mela, propjament camera person u editor, però x'xogħol jibda minn meta jispiċċa l-script Mark niltaqgħu bħala tim. Nibdew niddiskutu x'hemm bħala aspett tekniku. Eżatt. Dakku. U inti kif qed tinna l-ewwel ma tħallx mill-bidu. Eżatt. Kif ħassek li tħol ma' tim ġdid u fuq xogħol li diġà kienu ġew bdew. Muxek, tibrik ġaddej il-program. La, għun li tajja bħafna. Isni ħassin l-fitjajt bħafna mottim. Għandix xingaj. U jina smajt ukoll li xajna għek ftit bid-drama sewa. Smajt li inti kellek kwistjoni żgħira fuq tal-okkult. Forsi ta' tispjegana ftit x'kwistjoni kienet di. Leġera, x'aħna s-soltu il-filming ta' drama jkun kun nhar ta' ħamis. Eżatt. U l-filming tal-okkult kien ħajħabat ma' ħames ix-xirka. U jien ħassni. Mhux għax bżajt ta', ma kisni. Kont ftit. Deżgħar, ma. Dejqat li dakinhar. Dak ta' xi jfisser imma Bernis. Ta' kif isser li għax ma ridx jagħmilha. Kelli mill-ewwel inġedded drama mela biex nagħmilha niffilmja f'min floka. U n-nies biex tgħidilhom, jew kont ġew fżajthom. Le, n-nies ħallija, imma bħala script kien diġà xedju li niffilmja dakinhar. Allora persa ma stajniex, persa li Kate ma riċ. Mux għax maħtajjeb. Kelli niktab ma laħi drama, ma laħi biex nifilmja dik il-ġimgħa fl-oktobar. Eżatt, biex tbiddlu. U inti semmejt li l-ħamis ikolkom il-filming ta' drama. Ġifieri wara hekk ix-xogħol tibqgħu għaddejjin sattar qed nimmaġina biex tiffilmjaw. Mhux forsi Simon l-esperjenza tiegħek fuq set biex tiffilmjaw anke Mark ovvjament għax involuti. Il-programm fih ħafna xogħol ġifieri mhux daw il 45 minutes li jidru fuq it-television, ovvjament id-drama tieħu ħin, tieħu ħafna ħin, kull ma naraw 12 minutes drama l-iktar forsi. Jieħdu sigħat ta' filming u sigħat ta' editing u sigħat ta' kitba. Ġifieri hemm ħafna xogħol fi sens tidħol f'da x-xogħol tkun taf mal-ewwel li għandek ħafna xogħol u mbagħad ħajder ftit. Imma part of the. U dak il-ħin inti qed tiffilmjaw ħafna nies li inti Mark xogħlek huwa li sibhom l-awlatturi. Kif jirnexxilek għax jien dejjem kont mistaġba, tisib l-atturi u l-mistiedna wkoll għax kemm il-programm kellna. Nifhimek, bħala l-atturi jista' jekk l-esperjenza tibnija anke bis-snin l-emodin, allura inti diġà jista' jkollok database ta' ċertu atturi. Ċertu kuntatti. Eżatt, ħajlek kollha ħafna kuntatti b'xi mod jew ieħor.
il-gas l-istess. Il-gas dejjem hija problema u hija problema għax jaqalek xi ħadd jgħidlek minn nisma' m'insa x'nidi tinsib il xi ħadd mara jdak ingħar. Aħna ma nistax nafu li jew li jekk għandna r-recording ngħidu isma' nipposponu ma nistax nagħmluħ diġà minn nagħmlu l-ġimgħa wara. Ġifieri allura titħabba trasak ma' kull ħadd prattikament u naraw kif ħanqsmu r-riżorsi biex nġibu iktar biex nsibu n-nies. Jekk ikun hemm xi parti żgħira li m'għandniex atturi kif rajna fil-feature. Dik normali nagħmlu ħej. Eżatt. Għadha ċar, sar ġandur fuqek. Programm bħal dan, ovvjament, kifet li tkellimna fuq kwestjonijiet li ħafna nies jitkellmu fuqhom. U inti bħala li tiltaqa' ma' ħafna ma' ħafna nies, ġieli qalulek nies fuq il-programm x'laqathom. L-program forsi l-iktar li ntlaqat minn nies li ħalla impatt fuqhom. Ovvjament minn dawk bis-sensi dak kollha li rajna sewwa. Lel, in-nies jgħidulek għaliex in-nies aċċana biex titgħallem u trid tisma' xi ħaġa li iddawlilha il-ħajja tagħha. In-nies ħadu pjaċir. Illi jisimaw li t-talim tal-Knisja jizviluppa mu istatiku u il-Knisja l-lum qed tifhem aktar is-sitwazzjonijiet illi għaddejjem minnhom ħafna nies. Eżatt. Għalhekk aħna issugrajna li nagħmlu ċertu programmi fuq ċertu aspetti tal-ħajja tal-bniedem illi minnhom infushom joffru sfida. Jifieri, kif qalu sħabi tat-tim tal-produzzjoni, aħna niltaqgħu u naraw x-suġġetti sa nagħżlu biex nagħmlu l-programm kurrenti. Inti tkun magħna wkoll, jiġifieri. U hekk ngħidu, aħna rridu nagħmlu programm li n-nies diġà qed tistaqsi fuqu. U forsi għandha ideat żbaljati fuqu. Allura rridu nindirizzaw dik il-problematika u nġibu esperti anke esperti f'dak li huwa tal-ħim tal-Knisja biex jinniċċaraw l-idejat tan-nies. Isma'ħna fil-programm ma tantx għalkemm soċċju reliġjużi, ġifieri ma kienx programm loaded bir-reliġjon u bit-talim tal-Knisja, però taħt kien hemm f'moħħi u f'moħħ minn produċa l-programm dejjem kien hemm li jisma' il-bażi tal-programm huwa t-talim tal-Knisja. Għax aħna nemmnu illi t-talim tal-Knisja jagħmel il-ġid il-bniedem tal-lum. Ma għandniex ngħidu il-Knisja tajtek, il-Knisja tajtek, il-Knisja tajtek. Għandniex ngħidu għadi. Intom mordu direttament għan-nies qed iħossu wkoll. Għal dak li n-nies għaddejjem minnu. U skont dak u b'dak li nemmnu wassalna messaġġ. Fil-fatt jinġri smajt kummenti jgħidu qatt ma stennejt li qassis kont jirreferu għalik ħajtkellem fuq dal-affarijiet għax hija ħasra li hija ħasra li ma jitkellmux fuqhom dal-affarijiet għax huma importanti ġifieri bħala tim il-fatt li toħroġ produzzjoni bħal din in-nies qed tolqothom xi mod. Għalwil in-nies speċi aħna konna koraġġjużi. U jekk ikonna l-opportunità li nkompluh il-kurrenti ħanerġgħu nkunu koraġġjużi. Biex nsibbi ċeżara mal-qal Father Charles. Għax l-ewwel kont ngħidu fuq il-guest li hija problema fis-sens biex iddaħlu fix-xedjul. Imma rrid ngħid li mna li jkunu huma u dejjem semmu kooperazzjoni minn għandhom li jiġu. Għamu jikkoperaw b'mod komplut. Ġifieri jiena ġieli kien laqgħat magħhom qabel il-guest, mhux sempliċement kemm jiġu hawnhekk, kemm jiġu il-media center nitkellmu flimkien niskutu s-soġġat sewwa biex jiġi żviluppat. Ħadi tal-lement ukoll. Jiġifieri dawn nies ningrazzhom minn hawnhekk ukoll. Eżatt. Issa ħanifqu ftit għax ovvjament xogħol bħal dan jirrikjedi wkoll li xogħol nitqgħu ftit sewwa ħalli flimkien it-tim sewwa anke jinbena. U hekk flimkien ħanifqu ħanaraw ta' il-feature fej se naraw ftit x'jiġri żballi wkoll u mbagħad wara ngħaddu għall-break. Kont. No. Kon il-nogħet, kon. E konkludejtu xi ħaġa jew? Veġita. Ferrajt. Kull relazzjoni personali għandek iż-żin. L-S u l-Z ħarġet dan.
namlu fliskeje il-preċet. Dak li nibdew namlu. Iva, dik għada kam ġiddalori. Ġaw. Ġaw, Marta. Yes. Għanjien, Iva. Regali lill-mulej tagħna f'persuni viċin tagħna illi jħobbuna. Aċċettela l-mulej. Aċċettela. Jiena għatlek. Jason, ma stajx ma najdirix il-mami, itti għamil tħazin ħafna, jena. Għattila għal-ġitti għak, Jason, da mux affarijiet serri u faxi dwajja, għalfejn dejjem naħ, Le, Jay, sattila, ma stax ma nejdiniġ, bil-fors, sax jina rrit il-mami biex tejnek. Sorry, forsi vera, ma kan nixax ix nejdil għal-mami, imma t-tila l-ġettijek stess, u għara kollox, nsejt il-lajn. Għara xa għamil, Kevin, ma jisġi kuna pawsa jenek, taf kem si posta sif? Ġimma għara, ġimma għara, ġimma dajmi s-sri, dajmi s-sri, dajmi Kurrenti jixtieq jirringrazzja lil Jana's Jewelry, Fiorita, Krizem Hair Salon, Dorothy Buttigieg Allertok, Aċaq Carpets, Orienta. Go, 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 pirlo, attilko, go. Go, armi il-bomba jgħal. Jek tritni, nista kem tajt. Impulsi sfer. Sorry. Ġeja! Da sima ta' dreskwad sinura. Għanna mandat biex namlu dek. Sex, għanna ġa sej. Isa. U għara kollox, inti taċċi uffa. Issa kitti għomla l-ura fuss il-selfitek. Dak ma selfit għom liġ, diġa għajtlek. Kummu xax dal, għagġa kħetċi tal-barri. Waqt taħħa naqra għajt, sajk għu għadal-lajn bis. Raff, marija, kif tirra ġa għam toqma tajda. Lila, għatma tajtni karozza. Ġiju, għara l-pidija ta' Għatma tajtni karozza. Ġiju, għara l-pidija ta' għat. Lila, għatma tajtni karozza. Ġiju, għara l-pidija. Għatma tajtni karozza. Nistan naqra, please. Min nifrimjaw il-drama, imma mar id-dawl, u irġajna morna l-ura għad-dawl ta' xemma.
Daw kienu ftit żbalji li jagħmlu l-atturi biex naraw id-drama fil-verità kemm tieħu ħin, ġifieri mhux biss dawk il-tlet minuti jew seba' minuti skont kemm tkun twila naraw, ġifieri bl-iżballi għal kemm il-darba tirrepetu. Sa kif qed ninduna hemmhekk naraw djar differenti. Kif issibuhom daw id-djar? X'tagħmlu? Jista' ġista nimmaġina. Normalment. Ġifieri, aha, dik uġeħ tal-assistip l-equation. Ħafna drabi nipprovaw naħdmu mal-atturi stess, forsi f'xi lokazzjoni li jgħiduna huma, imma ħafna drabi tfittex u tiklob. Unispiċċaw li naħdmu ħafna fid-djar tagħna stess. Ta' xulxin, xejn. Li xtaqt ngħid dwar l-iżballi li rajna f'sens ok, iżballijiet terġa' toħodha. Imma turi l-atmosfera li jkun hemm jiġu ħadd ma jgħid. Eżatt. Xi ħadd ħasbal għajatna miegħu. It's a friendly... Ma l-għu t-fawtit u kważi. Aħan, specialment u kunu tiħu l-istess bħala xa darbi tiħu xa ħagġa li tuħroċ ta' d-daħta kħin. Uġilli mnalla, għax kunu l-na filming. Ma t-ċiċi xa ħagġa d-daħta. Tuħu l-ħiniet, kemmi d-dumu, bħatu bieħor. Just filming, jow? Eżat. Sitt filming, sitt sijat. Sitt sijat għal kull program. Ovvijament, jikonna ta' zazax, per esempio, ġiġ programmi għallura jien għasam fuq. Iktar xol. Jien ħadd pjaċir hekk li ġibna ftit l-iżballi għax inkella dak li jkun jgħid. Dawn mhux umani, qatt ma jieħdu żball dawn. Għaliex meta jkun programm recording hekk nktu żball nikkoreġuh. Allura qatt ma jidru l-iżballi. Telespettaturi jafu li għandna isma' nippruvaw kemm nippruvaw li noħorġu programm tajjeb, dak wara. Tentattiv u ta' żbalji u x-xogħol tal-editing li pereżempju jekk jiena nagħmel żball fl-editing jagħtuhuli biex żball ma jidhirx. Xogħol okkit fl-editing, sewa x'insemmejt ikolli tħalt taħdem hawnhekk, tħalt f'tim ġdid, imma xogħolok bħala editor kif qed naraw ikun hemm l-iżballi. Kif x'involvi dan ix-xogħol? Ġieli tista' tikkoreġi żball għax inti kull darba nista' dar jaraw take. Xena darba. Ma dik kun namni xi erba' darbiet ħamsa biex neħdu angoli differenti. Inti tarob kollha jiġifieri? Mela mela, iktar minn darba. Tażel it-tajba. Nipprova nażel it-tajba, ġieli tissejja niċċitja, forsi jisimgħu xi ħoss laqas biex kien hemm. Ma dak issa biktax xogħol. Pal-kelb. Juli għall-ewwel kien market jagħmlu tal-lupu sewwa. Biex ikun jafu l-kju, meta se possa il-ħoss. Ta' minn jgħidu kol, Bernis, li ħafna mhix xogħol. Għalkemm hawnhekk aħna nkunu rajnieh qabel, speċjalment id-dramma nkunu rajnieh qabel, nkunu nafx xogħol niffilmjaw. Imma fil-verjetà, aħna bir-riżorsi li għandna kultant tagħmel l-impossibbli wkoll. Jiġifieri ċertu deċiżjoni nkunu rridu nieħduhom hemmhekk dak il-ħin. Jittem ġifieri kultant kemm każijiet fejn jkollna nibdu ċertu lines mill-iskript għax ma jiffittjawx. Nerw ngħidu eħna nagħmlu hekk flokhekk. Imma tidħol professjoni kemm tagħkom u kemm tal-atturi. Ħafna li it-tim kollu huwa parti mid-diskussjoni ta' qabel. Nafu x'inhu l-messaġġ, jiġifieri nista' ngħidu isma' dix-xena, ħanbidlu hekk, għax xorta l-messaġġ joħroġ, imma u Mark fiżmi mhux xi ħadd preżuntus isma' jien ktibt hekk hekk ħassir. There's give and take, jiġifieri naħdmu bħala tim biex jekk jgħid jgħidli isma' ħanieħu xogħol hekk nerġa' għax fl-editing nagħmel. Hemm element ta' komunikazzjoni. Il-komunikazzjoni bejn tim. Importanti. Jiena nixtieq nagħmel enfasi fuq dan it-team spirit. Eżatt. Illi jinħass hawnxejn. Ħafna. Jiġifieri dan it-team spirit jinħass fil-media center kollu. Għax m'għadniex jew ma m'għandniex daqshekk ċara illi l-programm kurrenti huwa produzzjoni tal-media center. U l-media center hija dak l-organu fih dan
il-Knisja Maltija biex taħdem permezz tal-komunikazzjoni soċjali. Qed mill-organi imbagħad għandek ir-radio għandek l-artikel. U l-Media Center id-direttur tiegħu huwa Fader Stefan, li Fader Stefan ikun magħna f'kull programm li ma jdir. Qed joħsieb illum ukoll il-programm. Qed jaħdem wara l-kwinti, qed jagħmel id-direzzjoni. U hawn nies oħrajn li ma jidrux, pereżempju James. Li għamel, kienna se parti importanti biex għamel. Li għamel id-disinji. Eżatt. Id-disinji, l-opening, dik il-grafika. Il-kamera personali. Bernard, il-soundman. Eżatt. Li huwa Samuel, dawn ma jidru. U John Preka waqt id-drama. Tafhem. Ġwieri ħafna kien. Kollha flimkienu. U Grace. Tar-reception. Ġifieri, le, jiena sinċerament, jiena għalkemm il-programm huwa mpenja attiv fimni li tittamel il-preparazzjoni qabel li jirrikjedi ħafna ħsieb biex tippreżentah. U mbagħad tiġiegħu tikkonċentra immensament biex iżżomm line of thought. Ġifieri mpenja attiv. Però jien niġiegħu bil-qalb. Niġiegħu bil-qalb għax hawn sibt familja. Atmosfera sabiħa vera. Da mhux kamera persin, da ħabib tiegħi. Marka ħabib tiegħi. U aħna li minn barra naraw. Allora tu pjaċir tiġiegħu għax hemm dik l-atmosfera ta' familja li aħna bl-Ingliż qed ngħidu latim, insomma qabel Maltillum ngħidu latim. Ew dik importanti li taħdem bħala tim. Meta taħdem bħala tim ix-xogħol joħroġ aħjar. Eżatt. Marketing ħaġa. Li kont se ngħid għall-ħares tipprova tagħmel programm li fih titwassal messaġġ pożittiv. U m'għandekx atmosfera pożittiva hawnhekk. Għax ma joħroġ, żgum joħroġ. Ġifieri, kemm importanti li hawnhekk ħana ninvestu f'xulxin, ninvestu f'xulxin biex ikun team spirit qawwi, team spirit pożittiv. Biex il-messaġġ joħroġ pożittiv. U biex taħtnejt. Naħdmu ħafna bħala tim u naqgħu ħafna ħin bħala tim u nafu l-limitations ta' kull wieħed minnha. U naħseb eżempju ċarta da huwa kif niċċajtaw ma' xulxin. Ħassukom komdi. Komdi ħafna. U fil-fatt, biex inkomplu, għamlu ċajta żgħira, għamlu filmat żgħir, feature ieħor dwar Mark. U ovvjament Mark ma jaf xejn, ġifieri ħa narawh flimkien. Get you the back on the streetcar line. The line broke, the monkey got choked, and they all went to heaven in a literal boat. Clap, pat, clap, pat, clap, pat, clap, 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 pat. Clap your hand, pat it on your partner's ham. Right hand, clap, pat, clap your hand, cross it with your left arm, pat your partner's left palm. Clap, pat, clap your hand, pat your partner's right palm with your right palm again. Illum qed nirrekordjaw tal-kunjat li jindaħlu u lill-Mark qed nippruvaw inġeluh ċabċab kemm nifirħu f'kull xena. X'inhi? Għal xejn. Qed narak. Iva, zon, fejn int? Ti t-tisqas, jitnej li aħna? Ej. Et nara. Mike. Stenna, Mike. Mike. Nifuq, għan. Stenna, Lura fuq il-programma diskussjoni, Mark ċajta ħelwa li għamlu lek ma konċta fija u xek. Le, assolutament. U għalix toqti ċaf qabel? Bġi kun jistaw jistenki għaw il-kamera, zgħu li mkien ġanat nejna għanna kamera.
Nishtiq nejtu koll li kienem programmi uħra fi għamilna xi ċajt simili, per eżempju, meta jieħu l-white balance nejdu l-ftit il-fuq til-disfel ftit il-ġen fizzle. Ma kwax tinduna inti. Ma kwax tinduna xi. Dak li ħin ikun stressajat. Attenzjoni po' affarijiet oħra mill-li sempliċement sa investejna xi sa naklef fuq. Lemma li ngħidu wkoll prosa tafna tal-paċenzja li għandu. Għax għaż darba tipo ma. Ma gerger. Għalhekk għandna ħa nagħmlulu fil-fatt. Għawek għalfa derċarż li għem, tani tħola unek jina, għan sam għosu għax nġu minn barra sewa, l-atmosfera ta' tim li għawġi għu hija ċara sabiħa, ġifiri għan isma nis fuq il-postijiet ta' xogħol li jgħidu li jħossu għom li ma jistgħu jgħidu xejn kważiex jgħidu għalihom, pereżempju, nies jew jaqgħu kwistjoni. Fil-fatt jien l-ewwel darba ta' hawnhekk, dan nisset ma kienx hawnhekk. Sewwa, ġifieri nimmaġina x-xogħol li ħedimtu flimkien, u naħseb inti fadirċa semmejt il-James u koll, ġifiri, M-team ikbar, x'involva, x'intom kontu hawnhekk biex set bħal dan? Ta' semmejna l-James, ħaġa proset ta' set, kull minn daħal ġew kull guest, naħseb jista' jikkonfermaw vera proset ta' set. Eżatt. Biex nil-linkja ma' feature li għadna kif rajna naqbdu miegħu ħafna l-James, nixtieq nil sorry minnha, jgħat hemm faċċata. Imma le għandu jagħmel ħafna xogħol, jiġri aħna barra produzzjoni għamel ħafna xogħol ta' design hemmhekk jidħol ħafna James u kif ittaraw jiġri fissat ħafna. U xogħol jieħu ħafna ħin. Ekku. Ħafna ħafna ħin. Minn dik li xtaqt ngħid daw in-nies kollha, daw is-sigħat kollha, għal sempliċement nofsijat tliet kwarti. Jiġri. Jien naħseb id-differenza wkoll hi li aħna l-kol nafu li dan mhux programm kummerċjali. Ekku. Aħna mhux qed nagħmluh. Għal eħk ta' flus. Orrajt, intom titħalsu għax u għax uħolkom. Imma dawna jamlu ħafna ħin anka volontarju barra l-ħin ta' xogħol tagħhom. U qed nagħmlu għax nafu illi qed inwasslu messaġġ, jiġifieri qed nagħmlu ftit-ġid. Għax meta twassal messaġġ tajjeb, illi dak li jkun iċċarajtlu l-ħsieb, illi dak li jkun kien ftit l-isfel fil-ħajja inkwetat u għamiltu naqra kuraġġ għax jgħid hemm nix waħdi jara. Per eżempju, meta minna programm fuq is-saħħa mentali. Fih qed naħseb pereżempju. Dak li jkun jgħid ara m'iniex waħdi. Kenna l-grazzja li jiġi xi ħadd li għadda minn marż mentali u jaqsam l-esperjenza tiegħu magħna u ma' kull min kien qed jarana. Ara dak kemm għamel kuraġġ lin-nies u kenna l-esperti li jitkellmu u jgħidulek isma'. Il-mard mentali huwa bħal mard ieħor ta' jitfejja. Ġifieri aħna nafu li qed nagħmlu dan għax-xogħol bl-iskop illi nagħmlu ftit ġid lil-oħrajn. Ekku. Allura bil-fors taħdem bil-qalb, bil-fors ma toqgħodx tfittex, bil-fors bejnietna jkun hemm dak l-ispirtu hekk ta' tim u ta' familja. Infatti jinġieli ġew fuq jgħidu li dik id-drama ħanuża pereżempju ma' tfal ikunu għalliema għax huma affarijiet li tantkom matwali li qed jiltaqgħu magħhom anke ma' żgħażagħ dawn l-affarijiet illum. Fil-fatt il-Media Center jagħmilha available id-drama u biex żgur qegħdin online ukoll x hekk mhux insemmiha hawnhekk www.currenti.com jiġifieri min jixtieq jista' jara l-programmi kollha. Wasalna wkoll issa biex nagħlqu nixtieq nagħla b'messaġġ żgħir minn kull wieħed minnkom fuq l-importanza u l-post tax-xogħol li taħdmu flimkien. Għawn ħafna nies, nasbank inti fadirġa titqafna magħhom illi kważi n-nies tax-xogħol ma jagħmluhomx kuntenti l-ħajja tagħhom. Forsi messaġġ qasir xi ħadd minnkom forsi. Jien bħalma dnabel intħalt tard fit-tim f'jannar u integrajt u laqgħuni tajjeb huwa importanti dak it-teamwork. Ħajkolkom xi tgħidu, ħajkun hemm diskwiti, però fl-aħħar mill-aħħar jekk taħdmu flimkien bħalma minnha aħna naħseb. Hija importanti ħafna. U jiena hemm ħafna fl-enerġija pożittiva fl-aħħar mill-aħħar, ġifieri biżejjed ikollok persuna waqt tkun negattiva u tkissirla kollox. Tajjeb ġifieri importanti li jkollok daqsxejn pożittività fil-ħajja kapaċi li dik l-istess enerġija mbagħad tkompli tifflorixxi l-oħrajn. Jien l-ikbar wieħed fostu. Għalkemm bdejt naħdem tard għax għamilt ħafna żmien nistudja. Imma dejjem dik li fittixt illi fejn naħdem ma minn naħdem ikunu ħbib tiegħi li nirrispettahom u jirrispettawni. U jiena fix-xogħol ma nfittxix l-effiċjenza.
għax jekk tfittex l-effiċjenza, speċjalment meta nkun qed immexxi ħin ix-xogħol, inkun il-kap tal-ambjent fejn naħdmu, kif pereżempju kont kap ta' dipartiment jew il-kurja bħalissa jiena kap tad-dipartimenti. Jekk tfittex l-effiċjenza, ħajħossuhom skomdi min jaħdem miegħek għaliex isek qed tiġri warajhom. Imma jekk inti tfittex li nkunu effikaċi li aħna qed nemmnu fi proġett u nippruvaw nagħmluh, allura kulħadd jaħdem bil-libertà. Kulħadd jaħdem bil-qalb u niggarantik lek illi tasal aktar, tipproduċi aktar. Jiġifieri jien nixtieq ngħaddih dal-messaġġ. Għax programm fuq ix-xogħol ma minnix imma tirdu nagħmlu. Illi jekk ikun hemm ambjent ta' ħbiberija fuq il-post tax-xogħol, nipproduċu aktar, naslu aktar. Tixi tgħid ħaġa sajn? Le jien kważi naqgħod kull ma qalu tliet sħabi. Li qed nippruvaw ngħaddu messaġġ li aħna nemmnu fih naħseb jien li kollha għandna l-istess goal. Jien ukoll u l-atmosfera tal-post li kollha ħbieb, kollha nixxajta u hemm il-ħin nieħdu l-break kollha flimkien pereżempju hawnhekk media center li tgħin li tibni tim li taf tiċċajta għandek atmosfera ta' xogħol u mbagħad meta tieħdu gost qed jieħdu gost flimkien u naħseb il-prodott. Riżultat sabiħ. U b'dak il-messaġġ aħna wkoll nagħlqu l-programm li xingrazzja lilkom ta' din il-produzzjoni, xingrazzja wkollkom tal-ispettaturi tal-li segwejtuna u issa se nagħlqu dan il-programm bi naraw il-feature ta' wara l-kwinti. Più bella del mondo e ci dispiace per gli altri.
Kurrenti jixtieq jirringrazzja lil Jana's Jewelry, Fiorita, Krisem Hair Salon, Dorothy Buttigieg Allirtok, Asha Carpets, Orienta.